Semmejt il-pandemija, mhux qed ngħid li l-affarijiet baqgħu mixjin normali da bħal kulħadd speċi kienet daqqa li ħadd ma kienet jistennija u laqtet b'xi mod laqtet lil kulħadd. Biss però kemm fil-ġimgħa l-kbira li tas-sena l-oħra u anke f'ta' qabel kombinazzjoni warajja u hekk qed taraw dal-xortijiet kollha differenti minn xulxin. Dawka iva. Dawka affettwaw ftit. Dak hemmhekk għandi stock antik warajja tal-xoxtijiet antik. Vordi li jmur lura sentej kemm minna bil-problema tal-pandemija. Biss però mhux l-affarijiet l-oħrajn. Ħafna mix-xogħol hawnhekk huwa kraft maħruġ minn daw il-paridej, vordiri xogħol tagħna. Allura jiena meta nagħmlu x-xogħol u nagħmlu l-affarijiet kont intellaħħom fuq il-medja soċjali, fuq Facebook u jibdew it-telefonati, kulħadd iċempel. U kont nagħmel deliveries fl-Irħula per każu. San Pawl looking forward lejn l-10 ta' frar, aħna l-Pawlini Beltin kulħadd jaf il-festa il-mod kif niċċelebrawha bl-ikbar pompa. San Pawl wara kollox hija festa nazzjonali wkoll tal-Maltin kollha u festa pubblika u tista' tgħid li aħna għandna verżjoni ngħidula li kif jiċċaqlaq il-Malta miegħu. Jalla jirnexxielna narawh fit-triq nhar l-10 ta' frar, hekk xewqa tagħna hija dik. Nawgura l-festa tajba lil Maltin u l-lawċin kollha kif għattilkom San Pawl wara kollox huwa il-patrun nazzjonali ta' Malta.